Geraldine Traversara. Meta forsi kelli 10 snin, fil-klassi kien hemm tifla, Geraldine. Għajnejha blu u xara nnuklat u wiċċha mgermet u l-qmisim kemxa u d-dublet tagħha mimli trab. U meta Fred il-Bully xi jagħmilha tal-gustus kien mar ħataf minn dembu lil-qattus u beda mingħajr ħniena idawru bħal raddiena u telqu jtir u spiċċa fil-prinjola fil-ġnejna tal-iskola. Geraldine tagħtu daqqa bejn għajnejh u niżlitu għal kubtejh. B'xuxtu kollha bejn idejha, mill-tnejn ma' ġenb riġleha, kellu jweda li żgur aktar ma jerġax, u Fred il-Bully bully aktar ma baqax. Kien propju dak il-ħin li jintlif taqli wara Geraldine. U l-għada tajta lapes ġdid f'jamant, kaxxa tal-okso u stampa tal-junfant, lażiq ġobott, ċavetta u kartolina. U nofs il-mars li tat nizzijalina. Avolja samaħat tal-Geraldine minn ċikkulata saret plastisin. Sirna ħbib kbar u tfal tal-klassi tiegħi ma kinux jazzardaw jeħduha miegħi. Darba waħda, Geraldine ħaditni magħha fil-ġnejna tal-iskola, fir-rokna mwarba lejn is-siġar kbar fejn suppost jersaq biss il-ġardinar. Iżdemm Geraldine kienet skopriet ħawħa daqsiex li ġa kienet imliet bil-ħawħ misjur, isfar skur, kollu tikki ħamranin. U trid tara lil Geraldine tixxabbat mazzkuk, taqta u twaddabli u jien nilqaħħom ħaddejja vampanar għax moħħi fis-surmast u ġardinar. U kilna iklaħaw jien u Geraldine, imma rana xi ħadd ma nafx sew min, għalkemm waħħalna minnu fih Fred il-Bully. Ma ninsa qatt kemm bżajt u kif twerwirt, meta s-surmast ħatafna kif inksirt. Iżda Geraldine baqgħet titbissem, iżżebbeġ dawk l-għajnejn, għalija qisu ma kien ġara xejn. Imma jien lajtajta minn missieri, minn ommi, mit-Zijalina, minn nannu Peter u nanna Salvina. U biex ikompli jżid mal-frattarija, fin-nofs ġie anki żattatħija. U nannu ma nafx hekk hux botta qalli, ibni, attent minn mara lettik frotta. U ommi spiċċat tgħidli, "Aw nara ċ-ċinturin, indewwaqulek jekk tagħmel aktar ma' Geraldine." U għalkemm bqajna ħbieb marrit lil ħila u bdejt infittex aktar lis-subien inkella lila. Għax ngħid issew, il-biża' mill-imbierek ċinturin kien akbar mill-imħabba ta' Geraldine. U llum li għaddew jiġru daqstant snin għadni niftakar ta' kultant f'Geraldine. Bajnejha blu u b'xara nnuklat u ċam germet u l-misim kemxa u d-dublet tagħha dejjem imli trab. Geraldine, ħabiba favorita. Magħha għall-ewwel darba doqt frotta ipprojbita.